Our services are for nobody but you. Nilqakom għal puntata oħra minn din is-sensiela ta' podcasts blisem ta' ħadd ħliefek, naturalment organizzata minn Fita. Issa drajtu ftit il-ġist tal-programm x'inkunu qegħdin niddiskutu aħna hawnhekk propju għandi vizzju ngħid programm, però dan huwa podcast, ġifieri kemm xejn differenti. Illum ħanitkellmu dwar servizz ieħor illi huwa offrut minn din il-fondazzjoni, minn din l-entità tal-gvern ta' Fita. Tajjeb li nfakkarkom li dawn huma kollha servizzi b'xejn li jintom tistgħu tibbenefikaw minnhom. Illum ħanitkellmu dwar l-outreach, jiġifieri meta nies professjonisti, nies li jaħdmu propju f'dan is-settur qed joħorġu fil-komunità l-ewwel nett biex ixerdu l-kelma dwar x'jiġri mis-servizzi ta' Fita u naturalment biex jestendu wkoll edukazzjoni relatata mat-teknoloġija u aċċessibilità. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek. U nilqawkom għall-ewwel parti ta' din il-podcast tal-lum li kif diġà għedtilkom fl-introduzzjoni ħankun qed nitkellmu dwar ħanuża l-kelma bl-Ingliż outreach. Ġifieri qegħdin noħorġu mill-uffiċini tagħna biex noħorġu fil-komunità. U biex nitkellmu dwar dan miegħi għandi il-Ruth Brinkat. Ruth, kif qed intaraw brimment properek bl-uniformi. Ruth hija waħda mill-luċuħ illi taraw propju meta toħorġu barra fil-komunità biex tgħallem biex tagħti dan it-taħriġ tal-outreach. Kif inti, Ruth? Għajajt. Ilek tagħmlu da xogħol? Mela issa ili sentejn nista' ngħid u kif għadt inti il-kuntatt tagħna huwa propju bil-viċinanza mal-klijenti tagħna. L-outreach beda ovvjament kienet idea tas-CEO tagħna Karlo flimkien mad-direttur Owen fejn Sentejn ilu bdiet minħabba li aħna iktar minn sentejn meta bdejt jiena kienet diġà stabilita. Kienet diġà stabilita, eżattament. Fejn raw in-neċessità ovvjament peress li aħna naħdmu ma' nies kemm diżabilità kif ukoll nies anzjani ikun hemm ħafna minnhom fejn sfortunatament ma jkunux jistgħu joħorġu mid-dar jew forsi ikunu jixtiequ li jitgħallmu però ma jkunux jistgħu joħorġu mill-lokalitajiet tagħhom. Sewwa, allura hemmhekk inħoloq l-outreach department fejn aħna nżuru il-kunsilli lokali, hemm kollaborazzjoni bejn il-kunsilli lokali kif ukoll active aging, induru d-djar tal-anzjani u kif ukoll dawn in-nies li ma jkunux jistgħu joħorġu mid-djar tagħhom aħna nżuruhom fil-kumdità ta' darhom. U hemmhekk ma jkunux jistgħu jitilfu l-opportunità li jitgħallmu. Fil-fatti il-kelma Fita, il-A ta' Fita hija l-aċċessibilità u dak huwa propju x'qed tagħmlu intom bħalissa illi kemm jista' jkun qegħdin isibu metodi differenti ta' kumdità, aċċessibilità, inklużjoni illi tmorru ħdejn il-klijenti, il-komunità li jsiru klijenti biex ikunu jistgħu jibbenefikaw minnu dan it-tip ta' taħriġ. Imma meta qed nitkellmu fuq il-kelma outreach, x'jiġri fil-komunità bħala xogħol? Mela, bażikament nafu kemm importanti l-ġurnata tal-lum it-teknoloġija u li saret neċessità u li kulħadd għandu bżonn ikun jaf dwarha u jitgħallem almenu il-bażi ħalli jkun jista' jkun iktar indipendenti. Jikkomunika. Sewwa jkun jista' jikkomunika. Ma ngħidlekx kafe ma ngħidlux lejjena. Iva. Isma' ħandaħħal il-Ġulja tagħmel kafe. Ejja Ġulja. Għandna naqa' kaffè ta' Mixxela Doro. Mela, allura hawnhekk flimkien mal-kollegi tiegħi aħna bejn il-kollegi tagħna flimkien ma' Owen u Karlo niddiskutu naraw il-bżonnijiet li jista' ikollhom huma u ma jkunux jistgħu pereżempju il-familji tagħhom illum kulħadd okkupat, kulħadd jaħdem u allura meta jien nieħu mill-mami tiegħi meta ġieli tgħidilna
irrid nagħmel hekk u aħna nkunu maġġlin pereżempju u naqbdu u nagħmlu ilha aħna. Din mhu ħadd tkun talmet xejn. Mingħajr maturija. Sewwa. Għax issolvi l-problema. Eżatt, jiġifieri trid iż-żmien, trid kulħadd għandu żmien tiegħu kif jitgħallem. Allura hemmhekk aħna flimkien hawnhekk niddiskutu, naraw il-bżonnijiet u x'inhuma l-aktar affarijiet li jistgħu jiġu bżonnhom u hemmhekk jinħolqu sezzjonijiet. Is-sezzjonijiet huma varji, kemm jibdew mill-iktar affarijiet bażi ta' kif jiġu iktar familjari mal-apparat li jkunu qed jużaw. Ħafna minnhom ikollhom il-mobiles u laqqas ikunu jafu jew kif idaħlu kuntatt u jisalvawh, jew kif iċemplu u dawn huma affarijiet importanti li huma ovvjament anke għas-sigurtà tagħhom dik il-ħaġa li jkollhom mezz ta' komunikazzjoni mal-familjari hija importanti. Min jista' japplika għalihom dawn il-courses? Mela dawn il-korsijiet huma magħmulin għal persuni li għandhom 50 sena il-fuq, dawk li huma vulnerabbli. Grazzi ġo. Jew għandhom diżabilità. Sewwa dawn il-courses jiġu. U għall-anzjani, ovvjament. Eżattament. Vulnerabbli u diżabbli. Eżattament, aħna anki iċ-ċentri tal-anzjani, ġifieri mmorru ġo djar tal-anzjani, naraw x'ikollhom bżonn, mbagħad jinħolqu ovvjament programmi għal dawk li jkollhom bżonn, mhux kull lokalità ħajkollhom l-istess. Ġifieri mhuwiex l-istess programm offrut għal kulħadd, huma programmi litteralment uniċi. Eżattament. Autentiċi għal kull dipartiment, għal persuni differenti. Il-talim ħajkun differenti. Eżattament, aħna meta nibdew, meta jinħolqu l-programmi, aħna ġifieri nġorru l-materjal magħna, ħalli mbagħad naraw eżempju jekk ikun hemm tip ta' nies fejn diġà ikunu marfa fuq ċertu affarijiet, allura mbagħad ikun hemm sessjonijiet differenti. Sewwa mbagħad ikun hemm fejn inkunu rridu nibdew mill-basics. Jiġifieri proprju kif jintbagħat messaġġ. Għax inti fl-udjenza tiegħek, għax inti tieħu l-irwol tal-liema sewwa, ġifieri l-istudenti, ejja ngħidulhom hekk, l-istudenti li jkollok bil-qiegħda quddiemek, forsi jkollna minnu avvanzat naqra iktar minn xi ħadd ieħor. Ġifieri dak li jkun jista' jiddeċidi li ma jattendix għall-ewwel lezzjoni, pereżempju jew. Le, ħafna minnhom ma jkollniex dik il-problema. Aħna meta mmorru u nintroduċu ruħna u x'tagħmel l-entità, sewwa nitkellmu li ħajkun hemm kull individwu huwa differenti u hemm nies li jieħdu iktar żmien minn oħrajn. Dejjem aħna rridu naqdu lil kulħadd, irid ikun hemm eżempju jekk illum ħanamlu sessjoni fejn kien hemm persuna li kellha bżonn naqra iktar tul ta' żmien u persuni oħra li forsi dak it-topic li nkunu qed nitkellmu fuq u jkunu marfa, ifimni, nkunu solidari ma' xulxin, ovvjament, u jkun hemm min jgħidilna le xorta ħanismaħħa din, għax jista' jkun hemm xi ħaġa u ħafna drabi jkun hemm xi ħaġa jgħidilna imma xorta tallimt minna di jew tallimt mod differenti milli kont nagħmel. Minn għalik li tafu oġġett Jiena. u tisma' l-problemi ta' ħadd problema. Tisma' mistoqsija ta' ħadd ieħor u tkun tapplika għalik. Eżattament, anka l-modi ma jfissirx li inti għax imdorija tuża ċertu mod, hemm modijiet oħra li forsi jkunu iktar sempliċi, imma ma tkunx taf liema applikazzjoni jew minn fejn tittażel eżatt biex tiffaċilita anke l-mod kif inti ikollok aċċess għal ċertu applikazzjonijiet. Kollok ittina xi idea pereżempju minn daw kemm hemm lezzjonijiet kollox? Mela, lezzjonijiet hemm differenti għax jiddependi kif għatlek jiena wkoll mill-programmi li jsiru. Dawk li jsiru fil-kunsilli lokali u fid-day centers jieħdu ġieli ħadu 6, ġieli ħadu 8, ġieli mbagħad ikun hemm request fejn jgħidulna tistgħu iżidulna ftit oħra. Ovvjament naraw għax ikun hemm lokalitajiet differenti. Ġeneralment ikunu ibbażati fuq bej 6 u 8 sezzjonijiet. Daw jisiru darba fil-ġimgħa. Sessjonijiet jieħdu bej siegħa u nofs u ġieli anki satej. Ovvjament wara kull sessjoni nibqgħu magħhom għax ikollhom ħafna domandi varji li ġieli ma jkunux proprjament fuq dak li nkunu għadna
kemm ikkaverjajna f'dik is-session, kulħadd jgħidlek pereżempju isma' jien għandi dil problema jien u aħna Ara kemm irid ikollok knowledge ta' teknika inti. ifim irid ikollok ħafna ġieli joħorġu b'domandi fejn jiġifieri ukoll ma tkunx qed mhux ma tkunx qed tistennihom, imma li forsi ma tkunx dak il-ħin għadek kemm spjegajt fuqu. Allura ħafna drabi jkun hemm affarijiet li iva nkunu nistgħu nduruhom magħhom dak il-ħin, ġieli jkunu jridu jsiru appuntamenti għax aħna jsiru wkoll in-house sessions fej jisiru hawnhekk propju fil-fita kemm fi gruppi u kif ukoll anki individwali konna ħafna klijenti fej jiġu għal sessjonijiet fil-kunsilli u mbagħad jgħidulna jien nixtieq nitgħallem iktar jew nixtieq nissoda fuq dawn l-affarijiet. Hemmhekk noħolqu programm ieħor apposta għal bżonnijiet u neċessitajiet tal-persuna u jkun hemm mbagħad sezzjonijiet oħra fej ma jintużax il-mobile biss, iżda ikun hemm sessjonijiet kif jintuża xogħol fuq il-laptop fej jidħlu l-Outlook pereżempju, fej jidħol l-Excel, il-Gmail, eżattament, jiġifieri ikun hemm klijenti fej ikollhom bżonn iktar taħriġ fuq din il-materja. Huma importanti li meta jiġu għal dawn il-courses jiġifieri ikollhom il-hardware, jiġifieri ikollhom jew mobile jew tablet, għax iridu jitalmu fuq xi ħaġa. Eżattament, aħna meta mmorru u nagħmlu l-introduction, dejjem ngħidulhom li importanti li huma jġibu l-apparat magħhom li jkunu qed jużaw. Speċjalment il-mobile u t-tablet li huma l-iktar żewġ affarijiet li jinġarru mal-klijenti. Irid ikun mobile smartphone u x'hekk? Issa, mobiles hemm min ma jkollux smartphone, jgħidilek jiena għandi dan taħseb li xorta nista' nitgħallem il-bażi li meta nibdew mill-bażi ma jkunx hemm bżonn l-smartphone. Ovvjament imbagħad meta mal-andament ta' sessjonijiet iva, għax ħafna applikazzjonijiet għandhom bżonn l-aċċess tal-internet. U jkollna klijenti fejn imbagħad tant jibdew jieħdu pjaċir li jiddeċiedu li jgħidu hija nixtri smartphone. Għax ikunu qed jieħdu pjaċir u qed jinteressaw ruhom ħafna huma li jkollhom għall-bidu ikollhom ċertu biża'. Hija xi ħaġa ġdida. Nistaqsijilek di għax awtomatikament meta qed titkellem ma' anzjani vulnerabbli u x'inhu il-persuna ikollhom ansjetà mit-teknoloġija. Ħafna. Jibżaw. Tarawha ħafna ġifieri? Iva, speċjalment fil-bidu. Jiena nkun nixtieq nagħmel xi ħaġa imma nibża nafas għax nibża l-ingerfex u mbagħad ma nkunx naf x'għamilt. Dik hija l-ewwel approach li jkollhom lejn it-teknoloġija. Imma nixtieq nitgħallem ikun jidher dak l-interess min-naħa tagħhom li anke jkunu eżempju jkollhom in-nepotijiet id-djar u fid-djar tagħhom u jarawhom kif jużaw it-teknoloġija, ovvjament ikunu jixtiequ jkunu iktar involuti fiha, imma iktar diffiċli meta ma jkunux għadhom jafu xejn dwarha. Tina naqa' eżempju hekk ta' x'jitgħallmu pereżempju fuq mobile, tablet. Mela, hemm ħafna affarijiet jibdew biex jiġu iktar familjari mal-apparat li jkunu qed jużaw. Eżempju, kif jirranġaw il-brightness, il-volume, kif jagħmlu l-wallpaper, il-font li huwa adattat għalihom. Inti bħala Ruth tkun taf tuża modelli differenti ta' Eżattament, prattikament ikun hemm minnhom li jkollhom. Jiena m'għandix 50 sena, imma jkolli problema nista' nibda ngħid lilek tirranġajli fuq il-mobile issa. Mhux problem, hawnhekk minn daqshekk fuq hekk m'għandniex problemi, jiġifieri ħankunu nistgħu ngħinuk żgur. Però ħafna minnhom ma jkollhomx l-istess stil ta' mobile. Allura jibdew jgħidulna jien m'għandix, naħseb tiegħi jista' jkun mhux tajjeb ikunu. Allura aħna xi ħaġa li rrid nispesifika daqsxejn ukoll, aħna meta mmorru jew fil-kunsilli lokali sewwa meta jkollna daw il-korsijiet ma tmurx persuna waħda. Sewwa aħna qegħdin tim u skont kemm ikun hemm klijenti hemmhekk aħna naddattaw kemm immorru nies. Jiġifieri persuna waħda qatt ma jkun hemm. Dejjem ikun hemm xi ħadd qed jippreżenta, aħna jkollna l-PowerPoints u jkunu jistgħu isegwu
F'waqt li anki jipprattikaw fuq l-apparat tagħhom u l-kollegi l-oħrajn ikunu qed iduru man-nies biex jaraw fej ikollhom diffikultà, forsi ikollhom il-feature ma jistgħux isibuha u jkunu jistgħu jgħinuhom. Issa, peress li hemm min ikollu sistema, hemm min ikollu sistema oħra bħall-Android jew iOS, sewwa jiġifieri għalhekk inkunu iktar minn 2 persuni 3 ġieli konna anki 4. Għax jiddependi mbagħad jekk ikun hemm persuni li forsi weħlu, hemmhekk ikun hemm assistenza biex din il-persuna ma titlifx. Ġifieri daw dejjem l-istess kollegi ta' nies, ġifieri dak li jkun jekk ħajġi jpoġġi bil-qeda miegħek. U drak, għax ejja ngħiduha kif inhi, ġifieri hemm naqra biża mill-fatt li ħanuża t-teknoloġija. U mbagħad hemm naqra biża strax kont drajt ar-rut, ara issa mhux ħanara iktar. Le mhux hekk ifhimni ħafna drabi iva. Jekk il-klijenta tkun imdorrija, eżattament, inħalluha ikun hemm fejn, ovvjament, da ma m'hemmx kontroll fuq kollox, sewwa ġifieri u dejjem ngħidulhom li dejjem ħajjieħdu l-assistenza u n-nies huma kollha professjonali u lesti li jgħinuhom bl-aħjar mod, ġifieri minn dik in-naħa jkunu tranquilli. Però meta jkun hemm programmi, anka meta jiġu hawnhekk, kemm jista' jkun anki tara l-istess persuna għax hi tkun drat anki il-way kif hi qed tallima, tkun taf x'għamlitilha, alla volja aħna anka wara li l-klijenti il-lestu mit-taħriġ kulħadd jaqsam l-esperjenzi tiegħu ta' x'ikun Isu klabb, komunità. Eżattament, aħna nieħdu opinjoni minn xulxin, dejjem naraw pereżempju li mu l-aħjar mod u importanti wkoll li mu l-iktar mod faċli li huma ma jaqtawx qalbhom jgħidu le din b'dal mod jiena ma nistax nifhimha. Allura dejjem nagħmluhom b'mod sempliċi fej jista' jifhimhom kulħadd. Ġieli għamiltu amendi pereżempju fil-programm għax l-ewwel semmejt inti lil Karlo u lil Owen. Ġifieri inti li tkun fil-komunità u tisma' ċertu affarijiet tgħid tara di għandna bżonn namendawha fil-programm. Komunikazzjoni diretta għaddejja ma' Karlo ma' Owen ma' tim kollu għax hawnhekk hawn tim kbir ta' nies. Eżattament. Tbidlu għax intom hands-on fil-komunità qegħdin. Eżatt, aħna apparti li mmorru biex nagħmlu l-courses dejjem nisimgħu il-ħtiġijiet tagħhom. Fejn nistgħu nżidu jew fejn nistgħu nissemplifikaw ċertu sessjonijiet biex huma jkunu jistgħu jifhmuhom aħjar. Kemm pereżempju sessjoni tista' tinqasam anki f'darbtej. Għax l-importanti li dak li jkunu qed jitgħallmu sewwa mhux kemm ngħidu morna minna preżentazzjoni u lesta. Aħna naraw li huma jipprattikaw, huma jifhmu fejn ikun hemm bżonn anki nirrepetu. Għax ovvjament huma affarijiet ġodda għalihom u li tara li hemm entużjażmu biex jitgħallmu u kemm huma mixtieqin li jkunu iktar informati, hemmhekk iktar itik li inti dejjem tara x'ħadd tipprova tagħmel biex lilhom tgħinhom ħalli jiġu iktar indipendenti aħna meta jiġu u jgħidulna irnexxieli nagħmilha. U hemmhekk. Sodisfazzjon għalik. Eżatt, ħafna. Nirringrazzjaw ukoll il-familjari tagħhom għax Importanti li l-familjari jkunu involuti, jiġifieri fil- ħafna. Ikunu involuti b'mod li aħna ngħidulhom meta tmorru d-dar. Jekk inti konfidenti magħha. Forsi. Is-sessjonijiet isiru fil-għodu, issa ħafna minnhom ikunu jaħdmu. Però ikun hemm minnhom ħanibat lit-tifla, ħanipprova nagħmilha. Ħanibat it-tifla għax jekk nieħu żball jew nagħmel xi ħaġa għaddi mhu ħatajdli xejn, mhux bħal meta nibbata u jkun hemm it-tfal fejn iva jirrisponduhom jew jgħidulhom jaqgħu qiegħda il-lesin tal-kompjuter. U tgħidx kemm jieħdu pjaċir anki li jiġu s-sessjonijiet ta' wara u jgħidulna irnexxieli nagħmilha. Irnexxieli nagħmilha, issa m'għadniex naqta' qalbi, ġifieri dak huwa sodisfazzjon kbir li almenu inti dak li taf qed taqsmu ma' ħadd ieħor fejn fit-teknoloġija ma twilidx,
Sewwa, allura għandu bżonn iktar assistenza, 100%. iktar xi kultant anki repetizzjoni, u paċenzja, ovvjament, irid ikollok il-paċenzja li tispjega inti taf li dawn in-nies b'xi mod anki fl-affarijiet iktar żgħar tbidlilhom l-andament ta' ħajjithom, Iva, jiġifieri, iva. u hija xi ħaġa li hija sodisfaċenti immens. Ekku. Kif kont qed tgħidli qabel ukoll, aħna meta nisimgħu in-nies meta nkunu fil-lokalitajiet, u mbagħad niġu nitkellmu Mowin, nitkellmu ma' Carlo, u ma' Joe, u hemmhekk naraw flimkien pereżempju x'nistgħu nżidu eżempju ma' dil-presentation jew inkella xi presentations ġodda fej aħna nistgħu ukoll lilhom ħalli dejjem ikollhom affarijiet ġodda x'jitgħallmu, ssir anke riċerka fej li huma l-iktar affarijiet li huma adattati għalihom, u mbagħad minn hemmhekk jibdew jinħolqu l-preżentazzjonijiet u nibdew inżiduhom mal-programmi li diġà ikun hemm. Ekku. X'għajrek tagħmel dax-xogħol? Ifhimni, jiena minn dejjem kelli dik il-ħajra li jew nkun viċin ix-xogħol tiegħi jkun involut jew ma' xi tfal, Vera? jew mal-anzjani u grazzi għal Fita, u CEO ovvjament tagħna, li irnexxieli naqqad dan kollu li ġifieri ma kontx qed nistenni u wasit li ovvjament din l-opportunità u li bidlet li ħajti jien għax nista' ngħidlek li mhux nagħti għax nagħti s-servizz, imma nirċievi ħafna. Ekku, Nirċievi ħafna, aħna naħdmu kemm ma' tfal, Sodisfazzjon u x'hekk. b'diżabilità kif ukoll l-adulti u hemmhekk jalmuk anki huma wkoll. Jiena niltaqa' ħafna miegħek hawnhekk fil-kuraturi ta' Fita meta nkunu qegħdin nippreparaw propju għal podcast illa għaliex jiena nitgħallem ħafna minn għandkom kuljum. Ġifieri x'jirrikjedi x-xogħol tiegħek minn barra li tmorru outreach, ġifieri tmorru fil-kunsilli, fid-djar tan-nies, tmorru anke fil-lokalitajiet tagħmlu stands tintaqgħu magħhom. Eżattament, aħna nagħmlu wkoll outreach fil-lokalitajiet. Isa promozzjoni Eżattament, għall-entità. u jiqfu jkellmuna n-nies, nista' ngħid lilhom il-ġurnata kif jarawna jiġu wara tal-Fita, jiġifieri ġew familjari wkoll issa max toffri din l-entità li tagħmel ħafna ġid ma' dawn l-individwi u hemmhekk aħna naraw inkellmu l-klijenti dwar is-servizzi ovvjament li aħna noffru, u mbagħad minn hemmhekk naħdu l-kuntatt tagħhom u jibdew naraw il-lokalitajiet jistgħu ovvjament jekk ma jiġux direttament għandna ngħidulhom fejn ikunu qed isiru l-programmi viċin il-lokalità ta' fejn joqogħdu li jkunu jridu jissieħbu membri ma' dak il-kunsill jew mal-day center u hemmhekk ikunu jistgħu mbagħad jattendu għal korsijiet Ġifieri tagħna. għandkom kunsilli lokali kollha u x'hekk? Naħdmu ma' ħafna kunsilli lokali iva, day U centers. meta qed ngħidu day centers ġifieri tal-Knisja? Hemm tal-Knisja, hemm ħafna differenti. Hemm eżempju n-Nannit Malta, Hemm ħafna l-Active organizzazzjonijiet Aging, ukoll. day centers tal-Active Aging, ġifieri Alright. hemm ħafna. Kemm għandkom vera tmorru Eżattament, f'postijiet naħdmu differenti. apparti li konna l-korsijiet ukoll hawnhekk. Hawnhekk u fid-djar Eżattament, u tan-nies. fid-djar tan-nies, ġifieri aħna nipprovaw nassistu lil kulħadd, kull mod possibbli. Proset. Sewwa issa apparti minn hekk jiena wkoll għandi l-opportunità li naħdem ukoll ma' tfal fejn jiġu hawnhekk ikollhom bżonn xi apparat assistiv. Kont ħanajdlek x'tagħmel jiġifieri apparti dax-xogħol kollu waqt hawnhekk bħala Fita. Mela, apparti minn hekk flimkien mal-kollega tiegħi Charmaine u kif ukoll anki
ma ġewx id-drabi hemmhekk jiġu klijenti kemm adulti u kemm anki tfal sewwa fejn ikollhom bżonn apparat assistiv, hemmhekk ovvjament imbagħad jinħoloq appuntament u jiġu hawnhekk nitkellmu ftit magħhom. Għandna programmi dedikati apposta biex niddiskutu apparat assistiv f'kull programm. Qed nipprovaw kemm jista' jkun ruti li f'kull podcast hemm ħafna xi tgħid fuq ftit għadna kemm bdejna ġifieri niggirfu ftit il-logħli tal-muntanja ġifieri hemm ħafna xogħol. Eżattament. Però dan l-apparat assistiv ġifieri qed jasal fil-komunità wkoll permezz tax-xogħol tagħkom allura. Eżattament, jiġu tfal ikollhom bżonn xi apparat assistiv mhux ħadd jieqaf, jiġifieri hemm ħafna u ħafna apparat, it-teknoloġija dejjem tavvanza, u ovvjament ikun hemm kemm adulti kif ukoll tfal fejn jidħol il-lat edukattiv li hemm apparat assistiv fejn nista' ngħidlek jien għax nesperjenza spiss fejn dan jagħmlilhom ħajjithom vera indipendenti jistgħu jaħdmu anki waħedhom fuqu l-apparat ikollu features ġo fih fejn għandek kollox bażikament u kif ukoll anki adulti, jiġifieri m'hemmx għalfejn ikun hemm persuni b'diżabilità, hemm ċertu apparat assistiv fejn jista' jużah kulħadd. Anki kitchen equipment, speċjalment għall-anzjani biex ikunu iktar safe meta jkunu qed jużaw l-apparat fil-kċina. Tista' tinkorpora wkoll dan l-apparat kollu kellna programm ieħor iddiskutejniha ma' Owen din ukoll, tinkorpora wkoll mhux it-teknoloġija IT biss, iżda dawn l-affarijiet kollha id-dar? Eżattament, jiġifieri aħna apparti milli nitkellmu fuq is-sessjonijiet li jsiru, ikun hemm klijenti fejn javviċinawna u jgħidulna isma' għandi din il-problema. Sewwa tistgħu tgħinuni, hemmhekk aħna nieħdu d-dettalji tal-klijent, niġu nitkellmu ma' Owen, u mbagħad hemmhekk naraw x'tip ta' apparat nistgħu illestu biex meta jiġi dan il-klient inkunu nistgħu naraw li ma jkun l-iktar apparat adattat għalih għax ovvjament kull persuna hija differenti, imma apparti minn hekk hemm apparat li wkoll jista' jużah kulħadd, jiġifieri. Semmejt li tagħmel ħafna affarijiet hawnhekk inti, ma jew kellek tagħżel pereżempju xogħol wieħed li tieħu pjaċir l-iktar li tagħmel x'ikun? Mela, naqra diffiċli din id-domanda għax importanti nista' ngħid mill-iktar żewġ affarijiet li jiena involuta sew fihom, it-tnejn huma importanti. Però meta naħdem l-iktar li tik sodisfazzjon. Mela, it-tieni sodisfazzjon jiena inħobb niltaqa' ħafna man-nies sewwa. So dik il-ħaġa li inti dejjem qiegħda b'kuntatt magħhom, tista' tara x'għandhom bżonn, tista' tgħinhom u jiġu jgħidulek kemm qed tgħinuna imnalla sibt lilkom, mhux dak huwa l-ikbar sodisfazzjon li jista' jkollok u mhux għax jirringrazzjawk għax dak huwa xogħolna. Imma li tara lilhom kuntenti u dejjem iridu jitgħallmu aktar. Ġifieri meta jkollok klassi quddiemek tieħu pjaċir. Ikolli klassi qudiemi u ikolli tfal. It-tfal. X'inhuma l-akbar sfidi fix-xogħol tiegħek? Ifhimni, dejjem l-ikbar sfida hi li hija qatt ma taf biżżejjed u dejjem trid iktar. Tibqa' updated. Eżatt, li jkollok it-tarif ħalli inti tkun tista' tgħaddih ovvjament il-ħaddieħor, jiġifieri dejjem hemm affarijiet ġodda, challenges li ovvjament hawnhekk ħadd ma jħallik waħdek, hawnhekk qegħdin tim kbir, kemm Owen kif ukoll Karlo jgħinuna ħafna, jinvestu ħafna fina, jemnu ħafna fina, u kif ukoll dak li għandu għal-qalbu Karlo huwa li aħna ninkludu il-kulħadd li kulħadd ikun inkluż li nagħmlu minn kollox biex lin-nies ngħinuhom. X'inhu l-pass li għandu jagħmel l-individwu li qed isegwina biex l-ewwel qed jara naqra il-programm x'inhu, fejn isir,
Isegwi l-pjattaforma, l-paġni tagħna, kif normalment tafżaw intom? Eżattament. Mela, l-ewwel pass li nista' nagħti parir li jagħmel il-klient huwa li ma jibżax u ma jiddejjaqx, isaqsi għal kwalunkwe informazzjoni. Aħna hemm ħafna modi fejn jistgħu jikkuntattjawna, jistgħu jikkuntattjawna fuq it-telefon tagħna 2276 hemm il-paġna ta' Facebook li hija Fita Malta, il-website fitamalta.com, ġifieri hemm ħafna jistgħu wkoll jirrikorru fil-kunsilli lokali jew fiċ-ċentri Jistaqsu u hemmhekk. jistaqsu hemmhekk ukoll. Naħseb li l-iktar ħaġa importanti u din ħobb nistaqsija din mistoqsija jiena illi t-tagħlim m'għandix età. Eżatt. Ġifieri kemm importanti li dawn ma jaqtgħux qalbhom mhux hekk? Hija ħafna importanti u hija ħafna importanti l-ewwel ħaġa li jgħidulna meta niltaqgħu magħhom, jiena ma nafx, jiena qatt ma missejt Bdew b'negattività mal-ewwel. Eżattament. U aħna ngħidulhom taqtgħux qalbkom ħankunu hawn, ħanejnukom, ħanassistukom, b'dak kollu li jkollkom bżonn. Tiddejqux, issaqsu, qatt mhu tard li titgħallem, ħafna minnhom jiġifieri żiedu ħafna fit-tagħlim tagħhom illum il-ġurnata jagħmlu affarijiet li għallimnihom aħna waħedhom u jgħidulna li qed jgħallmuhom il-ħaddieħor. Jew inkella meta jkunu ġejjin isma' pereżempju tkellimt mal-ħabiba tiegħi tixtieq tiġi miegħi. Jiġifieri tant huma mbagħad. Ixerdu l-kelma. Eżattament, ixerdu l-kelma u tant tinduna kemm qed jinteressaw ruhom u kemm qed nirnexxu fl-intenzjoni tagħna li huma jkunu qed iħajru wkoll lill-ħbieb tagħhom jew xi persuni li forsi jkunu għadhom ma jafux jew ikunu baqgħu qataw qalbhom li jinkludu ruhom fit-teknoloġija. U minn hemmhekk imbagħad dejjem tinduna kemm importanti is-servizz li tkun viċin in-nies u li tismagħhom. Naħseb illi spunt importanti ħafna illi nixtieq li nsemmi hawnhekk u hija xi ħaġa naħseb komuni ħafna speċjalment fl-anzjani hija l-fatt li jħossuhom waħedhom. U wieħed forsi jista' isemmi wkoll il-fatt li meta inti qed tagħllmu t-teknoloġija awtomatikament qed ittieħ il-plug, il-connection, il-konnessjoni mal-kumplament tad-dinja. Hemm ħafna pereżempju anzjani għandhom it-tfal jgħixu barra. Kif qed tgħid inti anzjani illi għandhom it-tfal jaħdmu kuljum forsi ma jistgħux jittawlulhom spiss, jixtiequ jiltaqgħu man-nepotijiet, allura permezz ta' dawn l-apps partikolari, ġifieri nitkellmu fuq ma nafx Messenger, Facebook, WhatsApp, FaceTime għal min għandu l-iPhone. Il-kuntat bil-kamera. Dawk li qegħdin fid-djar tal-anzjani. Kemm hu sabiħ illi jibqgħu bil-komunikazzjoni. Daw affarijiet li intom tagħlmuhom ukoll. Eżattament huma parti mill-programm li għandna, l-importanza bħalma kellna ftit snin ilu kellna l-COVID. Ħadd ma kien qed jistennija. U dik il-ħaġa li jkun hemm anzjani qegħdin waħedhom. Ma jistax jikkomunikaw huwa mezz fejn huma jistgħu iħossu l-familja viċin mingħajr ovvjament ma jkunu preżenti. Dik hija ħaġa li huma tant jieħdu gost biha li jistgħu jagħmlu llum il-ġurnata li mhux kemm forsi qabdu t-telefon u ċemplu, imma bil-video kamera iħossuhom iktar viċin. Kif sew inti Lara, anki għall-familjari li ilhom snin twal ma jaraw forsi għal xi raġuni jew oħra ma jkunux jistgħu jivvjaġġaw. Allura hemmhekk ħatiġi għandek il-kumpanija xorta minflok qed tkellmu bniedem qed jirnexxilek tarah meta inti tikkomunika ma' persuna u qed tara hija differenti minn meta qed tikdbilha messaġġ. So hemmhekk iva, hemmhekk huma isaqsu ħafna domandi dwar l-affarijiet u kif tuża l-kamera u kif tuża l-video, jiġifieri aħna dawk huma parti minn sezzjonijiet li
li jitalmu wkoll. Nixtieq nagħmel programm fuq loneliness, fuq persuni li jħossuhom waħedhom għax naħseb illi għandna ħafna x'nolqtu, speċjalment fejn tidħol fita wkoll, speċjalment għal min għandu xi diżabilità jew anzjani, għal min hu vulnerabbli. Tajtni idea li jsir ħsieb ta' programm ieħor anke fuq dan is-suġġett. Xi ħaġa oħra li tinkwetani hija l-spam u daw it-tip ta' affarijiet illi forsi daw il-persuni jkunu iktar vulnerabbli li jaqgħu għal dan it-tip ta' scamming li huwa għaddej. L-għonet biex nispjegaw naqra ta' dan l-scam xi fisser scam ngħidilna ftit. Mela, ovvjament hemm ħafna modi differenti fejn jistgħu jaqgħu f'dawn ngħidulhom aħna Nassa. in-nases. Sewwa, fil-fatt waħda mis-sessjonijiet li nagħmlu aħna Saħlek il-kafe jew ħadna kafe. hija Xħarixt il-ġunja bil-ġunja wara l-kwinti. l-online security. L-online security, kif jannavigaw fuq l-internet, kif ma jkunux, kif ma jaqgħux fin-nases fej jistaw jirċievu jew xi email u jkun hemm xi file u jaqbdu jiftħuh, jew inkella jirċevu xi messaġġi li jkunu minn ċertu entitajiet jew li jkunu magħrufa magħhom li huma jafdaw bħal-bank, il-posta. Mela. Hemmhekk aħna ħaġa li rrid insemmi Lara qabel ma nibdew meta tlek nibdew mill-bażi, meta mbagħad aħna naqsmu fuq sessjonijiet fejn jibda jintuża l-internet, qabel immorru għal dak għandna sessjoni apposta fuq l-online security. Fej daw aħna nispjegawlhom pass pass x'tipi kif jistgħu jieħdu l-viruses, kif joqogħdu attenti, kif jidħlu fuq ċertu websites li jkunu safe iktar minn oħrajn, kif joqogħdu attenti fej ukoll fej huma jidħlu f'ċertu speċjalment anke daw li forsi jagħmlu xi online shopping u hekk li dejjem ikun hemm fejn tista' tikkuntattjahom ukoll għax ħafna minnhom ma jkunux jafu bihom daw l-affarijiet u mhux l-ewwel darba li ngidmu. Kif inhi faċli taqata wkoll. Eżatt, ġieli tant ikunu daw li jagħmlu l-scams tant huma magħmulin biħsieb u b'intelliġenza li jkun faċli li inti kemm tafas buttuna jew tikklikkja. Eżattament, u li ma jagħtux aħna dejjem ngħidulhom l-informazzjoni personali fejn jidħlu dokumenti tal-identità, passwords kemm anke tal-mobile kif ukoll. Il-kard tal-bank imqabda mal-mobile ukoll. Eżattament, u jitolbuhom ċertu dettalji u dawn ovvjament inti faċli għax jekk mill-posta jgħidulek isma' inti forsi tkun vera hawn ħafna min jixtri online jgħidulek isma' titħallas daqshekk ħalli tkun tista' tirċevi. Ħallashom ara x'qed nistenna l-posta ġejja ma. U minn hemmhekk jiftħu. U jkun hemm ħafna affarijiet fejn imbagħad mhux faċli li inti tirkuprom lura. Speċjalment meta jidħlu ġew websites fejn dawn il-websites la jkun hemm fejn tista' tikkuntattjahom jekk tinqala xi problema li ma jkunux affidabbli li tuża ta' minn ngħidu wkoll li hawnhekk fita għaw dipartimenti ieħor ta' website auditing ħajkollna programm ukoll milli ħan niddiskutu fuqhom u dejjem qegħdin nippromovu l-inklusività u l-aċċessibilità u s-safety. Eżattament, importanti li qabel ma jibdew jinnavikaw fuq l-internet speċjalment għax hemmhekk u mbagħad jibda fejn jidħol dak it-tip ta' nkwiet. Ġifieri intom vera holistiku l-programm li qegħdin toffru, ġifieri mhux biss talmuhom biex jagħmlu aktar, ikollhom iktar intelligenza f'dan is-settur, imma li jkollhom naqra ħażen ukoll. Eżattament, aħna ġifieri apparti li jkollna s-sezzjonijiet fejn ikun hemm it-taħriġ prattiku. Ikun hemm sezzjonijiet fejn ikunu talks. Kemm pereżempju fuq l-ewwel semmejna apparat assistiv li ma jkunux jafu li jeżisti. U li jkunu qed ibagħtu minn ċertu affarijiet li jistgħu jiffaċilitawlhom iktar ħajjithom sewwa. U apparti minn hekk sezzjonijiet kif jinnavigaw fuq is-sigurtà, niġbgħu ngħidulhom fuq affarijiet personali, fuq il-passwords, jiġifieri nagħlmuhom dawk l-affarijiet ukoll.
mhux ġast fejn tidħol prattika biss. Jew fejn jiktbu l-passwords postijiet siguri. Eżattament, li huma dejjem jaraw li l-password jiktbuha xorta x'imkien fejn din jisibuha huma biss. Ekku. U jekk inti qed iġġor il-mobile, ma titfax il-password pereżempju fil-cover tal-mobile. Ta' minn ngħidu Sewwa. wkoll li intom meta ikolkom aċċess jew persuna tistaqsikom ma tkunux tiddu tkunu involuti f'affarijiet personali bħal huma passwords u cards u dawn l-affarijiet. Eżattament, aħna dik hija ħaġa li ngħiduhom, ovvjament ngħinuhom anke jekk jgħidulna ħafna minnhom għax jien irrid nitgħallem nixtri. Titgħallem tixtri l-proċess kif tidħol fil-website, kif tidħol f'website li huwa safe, kif tordna l-affarijiet fejn issibhom, dak il-proċess kollu nagħmluhom. Anki fejn jimlew id-dettalji personali tagħhom, però aħna fl-ebda mod ma nidħlu fejn jidħlu ovvjament il-cards tagħhom, il-passwords u il-proċess tal-pagamenti. Hemmhekk aħna lilhom ngħidulhom li jsibu persuna li huma vera jafdaw, li jistgħu jafdaw, jew inkella jkunu jridu jirrikorru mbagħad fejn jistgħu forsi jgħinuhom daw is-servizzi bħal-banek. Bħal-banek. Li huwa l-iktar post sikur fejn inti tista' Intom dejjem qed tiggwidawhom mill-A sa Z, tara li l-persuna qed tiġi moqdija, però naturalment bil-barrier għax etikament kollox huwa korrett u kif suppost. Eżattament, aħna f'daw l-affarijiet korretti, jiġifieri huma parti mir-regoli tal-entità tagħna, jiġifieri kemm għas-sigurtà tal-klijent kif ukoll għalina wkoll li huma l-affarijiet personali tagħhom jibqgħu personali. Aħna fejn ikun hemm awareness, fejn ikun hemm taħriġ prattiku, hemmhekk nidħlu għal kull ma jkollhom bżonn ħanippruvaw ngħinuhom. Ġieli jkun hemm affarijiet fejn ngħidu nistgħu nibdew nagħmlu pereżempju dawn l-affarijiet, nitkellmuha ma' Karlo u Owen fejn jaraw ovvjament li dan ħajkun xi ħaġa possibbli u vijabbli sewwa, imma minn hemmhekk iva nimxu, però mbagħad fejn tidħol kemm is-sigurtà tagħhom kif ukoll informazzjoni daqshekk sensittiva u personali, hemmhekk aħna għas-sigurtà tagħhom primarjament hemmhekk ma aħna. Kemm qegħdin nies fit-tim? Mela, aħna qegħdin bħalissa fit-tim tal-outreach qegħdin bej 6, 7, però ikun hemm fejn ikun hemm ċertu tip ta' outreach ieħor fejn propjament iktar in-house dik tiġi, però fejn naħdem ma' xarmejn, ikun hemm ġew. Ekku, jkunu involuti nies oħra. Ikun involuti nies oħra, aħna naħdmu. Qed tgħidu inħas hawnhekk jiġifieri fil-binja ta' vita. Katina, sewwa ġifieri daqqa u l-grupp ovvjament dejjem jikber. Id-domanda dejjem qed tikber, dejjem qed tikber. U bil-podcast tagħna ġifieri ħammexxu aktar il-kelma. U hemmhekk allura mbagħad it-tim dejjem qed jikber. Jien qed jagħmlu li sinjali li skadilna l-ħin, però nixtieq l-aħħar messaġġ minn għandek biex tagħmilhom kuraġġ jagħmlu kuntatt magħna jiċemplulna biex jibdew jużaw dan is-servizz. Mela jiena kull ma nixtieq ngħid huwa li tiddejqux, tibżawx, għandkom din l-opportunità li titgħallmu u tkunu iktar indipendenti, il-fita ħassibu l-għajnuna kollha li għandkom bżonn fil-qasam tat-teknoloġija u ħafna aktar assistenza li tista' tingħata minn hawnhekk li ma jiddejqux iċemplulna sewwa u ma jiddejqux isaqsu dak kollu li għandhom bżonn u mbagħad hemmhekk inkunu nistgħu nigwidawhom u ngħinuhom f'dak kollu li jista' jkun ta' benefiċċju għalihom. Kif qegħdin taraw Ruth vera welcoming, vera warm bħala persuna. Grazzi, vera ħadd pjaċir. Grazzi lilek, Lara. U nitgħallem ħafna minnek. Nitalmu minn xulxin dejjem. Ekku, dejjem. Grazzi Ruth. Grazzi lilek. Forsi fil-futur nintaqgħu ukoll ftit ma' xi kollegi minn tiegħek jew forsi nerġgħu naraw lilek bil-qiegħda fuq dan is-siġġu tagħna. Eżatt. Proset immens ħanaddu issa għal filmat qasin u mbagħad ngħaddu għat-tieni parti tal-podcast tagħna fejn illum ħaniltaqgħu ma' persuna li propju benefikat minn dan is-servizz. Ħanisimgħu ftit l-istorja tagħha u dak kollu li għandha xi tgħidilna. Ibqgħu magħna.
Ir-riċerka u l-innovazzjoni kontinwa permezz tal-iżvilupp tat-teknoloġija hija importanti għal fita sabiex tkompli tipprovdi l-għajnuna lil vulnerabbli f'dinja li qiegħda tinbidel brata maġla ħafna. It-tim tagħna huwa dedikat biex joħloq esperjenzi diġitali aktar inklusivi. Permezz ta' dawn il-programmi infassla b'soluzzjonijiet timpat li jagħtu seta lill-individwi, innaqsu l-ostakli u nippromovu l-inklużjoni. Hemm fejn isir id-differenza sinifikanti ma' bosta nies li huma fil-bżonn. U hekk nilqakom għat-tieni parti ta' din il-podcast. Illum għandna sinjura vera ħelwa, qed nieħu pjaċir ħafna nitkellem magħha qabel ma bdejna. Is-Sinjura Ninette Chambers. Hi, Kif inti? mhux ħażin, thank you. That's good. Thank you tal-li aċċettajt l-istadina tagħna u ġejt hawnhekk tgħid kelma magħna. Tgħidilna ftit dwarek, Ninette. Jiena mara tad-dar, twilit il-Furjana, miżewġa, għandi żewġ tfal, nanna ta' Nanna, wieħed, nanna kanzanet. ta' Matteo. Mill-iskola mort l-Ingilterra nistudja. Ħanindunaw, sakemm tkun qed tkellimna, Ninette ħanindunaw li għandha aċċent Ingliż ħafna wkoll. Sorry. That's really nice. Mort l-Ingilterra nistudja. Fl-isptar fejn jien kont naħdem ma' persuni b'diżabilità Okay, intellettwali. all right. U waqt li kont nistudja intqajt ma' li kien sar ir-raġel tiegħi. Sibt l-imħabba ta' ħajtek ngħidu aħna. Iva. U komplejt l-Ingilterra, komplejna Kemm għamilt l-Ingilterra mbagħad? Għamilt kważi 30 years Il-laħwa. l-Ingilterra. Ġifieri bdejt il-familja tiegħek hemmhekk inti? Hemmhekk iva, tfal tiegħi imwildin l-Ingilterra. Imma mbagħad wasal il-ħin fejn ir-raġel u t-tfal tiegħi rridu jiġu lura Malta. It-tfal kienu għadhom ma ġewx Malta però. Konna Għal-btala niġu- forsi. Konna niġu on holiday. Exactly. Dejjem hawnhekk Mhm. għax il-familja tiegħi kienet tgħix Malta, allura it-tfal dik kienet għax ir-raġel tiegħi kien l-uniku wilt, allura iktar kienu Jinżel spiss jsuvu. del-familja. Il-ħajja ta' Malta kienet Ekku. differenti U żgur. minn ħajja tal-Ingilterra. U żgur. Kellhom iktar freedom hawn Malta Aha. milli hemmhekk. U deċidejna li niġu hawnhekk. Bdejna kemm jiena u kemm ir-raġel tiegħi, bdejna naħdmu ma' persuni b'diżabilità hawn Malta. Konna naħdmu mal-gvern fiċ-ċentri ta' persuni b'diżabilità. Introduċejna courses għal care workers u Okay. dal-affarijiet. Okay. Kont anka nikkoordina courses għall-ITC dar il-Providenza Yes. u daw l-affarijiet. Aha. Sakemm sar iż-żmien li nirtiraw mix-xogħol ġonnu jiena. Ekku. U l-bħajja Kemm għandek karriera sabiħa x'taqsam Iva. magħna? kienet Intqajt ma' karriera. ħafna nies, Iva, tallimt minn Iva. ħafna nies Iva. ukoll. Iva. Imma t-teknoloġija kont taħdem fija qabel? Kienu għadhom biss bidu tagħha. Qabel ma nkomplu nofrilek kafe għandna l-kafe ta' Michelle Adora hawnhekk grazzi għal Maltivend għandna l-herbal teas, ilma. No, thank you Li very trid. much. Thank Ejdli you. unammillek. Thank you very much. Le, teknoloġija kienet għada ma tantx taħlet word processors u dal-affarijiet. Ġi kontu taħdmu iktar old school, Iktar- diaries, karti. Yes, iktar kollox manwali, kidba Ekku. u dal-affarijiet. Ekku. In-nursing dal-affarijiet huma importanti. U imma mbagħad meta ġejna Malta Ġieti ħdimt fin-90s. bħala infermiera hemmhekk ukoll? Jiena kont I was
nursing, dak iż-żmien konna ngħidulhom registered nurses for mental registered. Għax for inti- mental subnormality. Inti mental health kont, Iva. Jena nurse ukoll. Ukoll. Iva. Proset. Ħdimt ftit fil-mental health malli l-ħaqt fit-2005. Proset. Ħdimt ftit Mount Carmel għal ftit żmien, u mbagħad dak iż-żmien bdejna nippreparaw biex naturalment bdejx nimmuvjaw għal biex nagħmlu migration ta' Mater Dei dak iż-żmien. Iva, jiena niftakar meta Mater Dei kien beda jimbena u għall-ewwel li jimbena konna morna minna visit ukoll kien infatti kienu telaw xi grupp minn Malta għall-isptar li kien għadu kif imbena Norfolk and Norwich Hospital fej konna, mux fej ħdimt, għax dak it was a general hospital, Yes. imma kien l-isptar ġenerali għall-area fej konna noqodu aħna. U kien hemm xi adjustments milli niftakar. Mek, so Interessanti, ħafna. nursing is very interesting. It's a vocation, mhuwiex xogħol li kulħadd jista' Vokazzjoni. jagħmel, Ekku. hija vokazzjoni. Għax Ekku. l-imħabba li tuk Yes. hija Is-sodisfazzjon, ifhimni. sincera. Mhux dejjem ħajkollok ġranet ta' ferħu No. kontentizza, illa li No. xikun hemm momenti fejn tħossok vera qed Iva. tfalli għax tixtieq illi it-turnout tal-pazjent tkun differenti, imma Jiena ma hemm nistix sodisfazzjon ngħid- kbir. Jiena ma nistix ngħid li jiena ftakar li jiena l-pazjenti tagħna kienu disabilità intellettwali. Ekku. Jiena ma nistix ngħid li kpejt magħhom, Uħ, tħaqt veru. magħhom u kont proud li għamil dal-affarijiet. U Ekku. anka meta konna namlu training lil nisa u Malta, dejjem għattilhom, dejjem lecturer minnhom kien għalilna. Dejjem żommu moħħkom kiku dawn kienu tfal tiegħek, kiku dawn kienu ommukom Familjari. issirek, kif kont taġixxi magħhom. U tiddejjem iżżomm dik frasek. Frasek. Għana dik dejjem baqat f'moħħi. Però semmejna dil-karriera twila sabiħa, kolorita li Iva. bidlitlek u formatlek il-karattru tiegħek ukoll, anke mal-familja tiegħek bla dubju. Yes. Però mbagħad, ġifieri meta ġejt biex tirtira u kollox, kif kienet ir-relazzjoni tiegħek mat-teknoloġija? Il-mistoqsija kbira tiegħi. Il-teknoloġija fil-familja tiegħi, id-dar tiegħi kienet id-dipartiment hekk konna nsejħulu tar-raġel tiegħi. Okay. All right? Allura jiena kont insibni komda ħafna li r-raġel tiegħi jagħmel dal-affarijiet u mbagħad jorini u nkomplu għaddejjin. Serraħ fuq. Iva, dejjem serraħt fuqu. U kon dejjem fuq wara ta' moħħi li jinqala xi ħaġa. Sta jirranġaw? Jista' jirranġajili għax jiena ma nħobbx ninnavika ma dal-affarijiet. Eżatt. Allura Imma wasal iż-żmien wasal fejn jrid iż-żmien. tgħid issa ħaniprova. issa iva għax tara dal-affarijiet qegħdin hemm biex jgħinuk llum il-ġurnata, speċjalment imħabba fita għalija llum il-ġurnata naf kemm huwa importanti li nies speċjalment tal-età tiegħi inkunu nafu bihom dal-affarijiet. Kif sirt taf bihom inti? Jiena sirt naf fita is-sena l-oħra, kien is-sajf u kont qiegħda fuq il-mobile u rajt advert Okay. ta'kom u li se jagħmlu korsijiet ta' slima. L-iktar li kien viċin. Il-lokalità fejn tgħix inti Slima? Le, jiena ngħix is-swieqi. Swieqi. Imma kienu se jagħmlu kors Pembroke, pero sa fejna fjena kien fully booked u offrew li jimmur ta' slima. U ekkamilt
Novembru wasal u mort tas-Sliema fej ħadd pjaċi ħafna li attendejtu. U xħajrek ma li rajt ir-reklamet ħanamela? Iva, tani l-kuraġġ li dan huwa li għandi bżonn. U x'kienu l-aspettazzjonijiet tiegħek, l-expectations tiegħek dak il-moment meta rajt ir-reklam? Xtaqt tigwadanja inti minnu dal-kors jew daw il-lezzjonijiet? Iva, rrid nigwadanja iktar għarfien ta' kif nista' nużhom dawn l-affarijiet u xem available għalija u għal nies bħali. Ġifieri ħassejtek komda mort f'sens ta' komunità. Ħafna mort hemmhekk għamilt ħafna ħbieb. Iwa x'dik oħra veru. Għamilt ħafna ħbieb. Sens ta' komunità mhux hekk? Iva, għamilt ħbieb, realizzajt li ma kontx waħdi li għandi bżonn nitgħallem iktar. Isma' din hija xi ħaġa li rridu naċċettawha anke jiena kważi jiġifieri. Nibda ngħid Marelli jiġi t-tifel, ikollna t-tifel id-dar u jibda jgħidli dik mhux hekk tagħmilha, dik hekk u hekk u ngħid. Aħseb wara. Iż-żar jalmuna. Iva. Qed tifhimni jiġifieri jiena trabbejt fera fejn it-teknoloġija dejjem qiegħda tevolvi. U kif qed tgħid inti qed li jaħseb wara jien jiġifieri ħajti kollha mużajtx it-teknoloġija u issa f'daqqa waħda it-teknoloġija ħadet over id-dinja. Kollox. Il-komunikazzjoni. Kollox, vera. U meta tmur dawn il-korsijiet, tirrealizza kemm l-affarijiet ma nafx x'tajjeb li ngħid ġejjin il-qudiem, imma kemm hu ta' importanza li almenu ikonna idea fuq dal-affarijiet. U biex tlaħħaq mal-oħrajn, ġifieri inti kellek l-smartphone, it-tablet. Jiena ħadd il-mobile tiegħi, it's an Android, imma inkoraġġewni li id-dar kelli laptop. Għandi l-laptop, sewa, u għandi iPad ukoll. Ma stajt teħdu miegħek il-laptop? Iva stajt u jinkoraġġuk jekk trid tieħdu miegħek u anka wara l-ħin tal-kors ta' l-available time tal-kors dakinhar jibqgħu miegħek u joruk il-problema tiegħek li tkun għaliex meta attendejt tirrealizza li mhux li l-affarijiet li se jgħidulkom fuqhom ta' dik il-ġurnata, però jkunu wkoll jinqalaw in-nies ta' madwarek ikollhom problemi wkoll. Allura titgħallem minant ħaddieħor ukoll. Għandna l-guidance. Tista' tinqala mistoqsija minant xi ħadd u tgħidha di tajba lija. Problema li inti tista' titgħallem minna. Għax kulħadd għandna l-problemi. Mi problema xejta fil-verità. Mhijiex. Kurzità ta' mistoqsija u tgħidha. Ħaniprovadi. U anka kien hemm min kellu iPad, kien hemm min kellu iPhone, u tibda tara tagħhom tara issa next time forsi navvanza għal xi ħaġa differenti. U x'kienet dik il-ħaġa x'qed nisimgħek tgħid x'kienet dik il-ħaġa li tħallt hemmhekk pereżempju wet di ma kontx naf nagħmilha, imma li issa nagħmilha ħafna ħjar u qassirt nieħu pjaċir nagħmilha. Iva. X'inhi dik ma nibżax minnu il-mobile. Il-mobile tallimt ħafna infittex fil-Google, tallimna ħafna fuq dawn l-scams. Il-laħwa, kemm nixtieq nitkellmu fuq għadi. Iva, proset, la semmejta. Di tal-scams, per eżempju, jiena għandi l-kunjata tiegħi ukoll attiva ħafna u tħobb tiskopri u tħobb titgħallem. Fil-fatti inkoraġġejta wkoll li tmur għal dawn il-lezzjonijiet ta' fita li jsiru anki fil-konsillu lokali, il-komunitajiet tagħna. Ma jiġu d-dar ukoll. I know, they have been. Ġew id-dar tiegħi. Però ħanżommu dal-argument għal-wara, ħanitkellem fuq scams. Irċevit messaġġ tal-posta li waslilha xi parcel. U bħalissa għaw ħafna nies li ordnaw ħafna posta minn barra u x'nafien. Kif tinduna illi din hija scam? Jafżawkom naħseb qalulkom ħafna ta' fita?
kenna sessions ħieħa Fuq hekk. fuq l-scams. Process. Scams kienet interessanti ħafna, jiftħulek għajnejk minn fejn jistaw jiġu, il-banek, kollox. Jiena, per eżempju, jekk nara li nirċevi jew xi email, jew xi messaġġ li ma nkunx naf. Telefonati. Jekk telefonata ovvjament tajt hello taqta, jekk kun tirrealizzawa number li forsi mintix you're not aware of dak il-numru. Ma ninsewx illi l-kard tal-bank tagħna hija abbinata mal-mobile. Mal-mobile. Ġifieri. Iva, għalek jina jekk ikun oġġett li ma nafx bih, ma nirrispondiex. Jina u koll kelli emails minant il-Malta Post. Incredibly. Imma I ignore them. Tafalix għalix mill-kors tal-limt li ma jibatulekx email, essaċ u messaġġie. Anka l-bank. Il-bank, they don't. Iċemplulek u ma niftaħx, imma tal-limt minn dan il-kors. Għaxuwa, bħala scammers, iġibu ruħam daqs li kieku Iva. kumpanija partikolari. ħafna. U fl-istess ħin, teċita ruħek f'dak il-ħin. Inti meta tirrispondi u tisma' dawn l-nies jgħidulek ħaġa, jgħidulek oħra. Tiġi overwhelmed ħafna. You do get overwhelmed. Allura tittoqgħod attenta ħafna għaliex tiddejja u tisma' kelli ħabiba tiegħi jiena l-istess miskina tilfet. Ħadula l-flus. Ħadula l-flus. Ħadula l-flus. Allura tittoqgħod attenta. Anka li jgħidulek għandek parcel il-posta. Muralih, met inti stess taf li inti ma battal xej. Ma somma bataw min jordna ħafna u koll, ġviri kemmi faċli li taqaf il-nassa u. Daqsekku. Allura tittoqgħod attenta. Kem tintaqgħu spiss kontu? Darba fil-ġimgħa. U għal kem ġimgħat? 10 weeks. It was 10 weeks. Nafx konna se nitkellmu. Iwa jiġu d-daru, semmejna. Iwa s-softakart. Iwa jiġu d-dar. Iwa jiena kont kellimt ma' Ruth u Daniel, għax Ruth u Daniel kienu l-ewwel li ġewna l-kemm mbagħad kien hemm aktar li ġew differenti, però għalunna unkoraġġewni li l-problema tiegħi li kelli, tkellimt magħhom bil-problema tiegħi li kelli d-dar mal-laptop tiegħi u offrewli jiena ma nsuqx. Allura li hija diffiċli biex niġi hawnhekk. U offrewli is-servizz li anka tiġu d-dar. Ma jtellawni s-sema. U taf li għandek reprezentanti li huma minn Dipartiment tal-Gvern hawnhekk bħala fita. Serħan tal-moħħ, dak huwa għal-persuna bħali huwa serħan il-moħħ. Għax inti ejja nagħmlu appellu wkoll noqogħdu attenti, speċjalment l-anzjani li qegħdin jarawna il-min indaħlu d-dar tagħna ħejja. Ħafna. Rridu noqogħdu attenti ħafna. So kunu ċerti illi min qed jiġi naturalment qegħdin nitkellmu fuq persuni ta' fita illi jekk hemm xi bravu li jiddeċiedi illi joħroġ b'xi idea għal daw l-affarijiet vera korroħ li nistgħu nintaqgħu magħhom, tafu li n-nies minn fita ħajkollhom it-tag ta' fita, right? Ġifieri nimmaġna ikunu bl-uniformi, u xek, ikunu bl-uniformi. Ġifieri inti tkun diġà tqajt magħhom, inti jekk tkun mort, jew għat-talks tal-local councils li għamlu, li jien attendejt ukoll, jew għal-courses, huma l-istess nies. L-istess wiċċ, l-istess persuna. Allura inti tkun diġà bnejt relazzjoni. U tħossok komdu wkoll dak li jkun. Ħafna komdu. Tajt int qajt ma' xi ħadd, tajt. Iva. M'għandix dik l-ansjeta li. Ħafna. Jiġifieri dik hija
oġġett sabiħ li inti tkun diġà intqajt ma' dik il-persuna li inti taf li se ddaħħal ġewwa darek. Isma' jkun hawn min ukoll illi meta qed insemmu l-kelma teknoloġija pereżempju diġà taqbdu l-ansjetà fuq għal-ħaġa u jiena ma ntihomx tort u nifhimhom kompletament. Jew forsi xi ħaġa oħra li tista' tħossok naqas komdu fiha illi ħatmur f'post fejn ma tafx in-nies ta' madwarek minn ħajkunu u forsi tħossok illi l-alliem jew il-persuna li ħajkun qiegħed jgħallem jew jagħti t-taħriġ forsi ma tmux daqshekk tajjeb miegħu, jiġifieri jistgħu iċemplu jekk iridu hawnhekk. L-ewwel semmejt li aktar kmieni inti. Qed li jiena jkolli problema nċempel l-uffiċini ta' fita. Iva, I do. U dejjem ċempel fil-ħodu, ovvjament. Ħassib il xi ħadd. U dejjem hemm xi ħadd. Saċċa hekk serħan il-moħħ għalina l-anzjani, għax inti anke dak li jkun meta ma tkunx tifhem ħafna f'dawn l-affarijiet, inti se ġġib forsi l-xi ħadd li forsi jista' jagħmellek xi ħaġa fil-computer tiegħek u inti ma tkunx taf. Ittina ftit eżempji tal-affarijiet li tallimt. Jiena tallimt ħafna bħal matlek, ikolli problema, tallimt kif nikkuglilja, tallimt ħafna affarijiet il-Facebook fuq l-scams, tallimt ukoll lob. Veru? Yes, xtaqt li inkun forsi nitallem, inħobb ħafna passoliter u affarijiet hekk. YouTube, Iva, enuni nizzel dal-affarijiet. Milux jiena ovvjament kont immu l-Ingilterra u meta kont qed it-tok is-swieqi ma' Daniel u hekk saqsejthom fuq dil-biċċa xogħol tal-ETA li aħna issa meta ma jkollokx passaport Ingliż trid tmur l-Ingilterra. Trid tagħmilha biex tmur tkun tista' tidħol l-Ingilterra. U Daniel orini kif innizzel din l-app fuq il-mobile tiegħi biex jiena nkun nista' meta għadni ġejja ngħidlek id-dritt, imma kienet ma kontx inkwetata għaliex kelli l-app fuq il-mobile u meta wasalt hemmhekk u qiegħda ċċippjata fuq il-passaport tiegħi. Jiena kelli bżonn lajnuna fiha għaliex għadni minix tajba nieħu ħafna selfies tiegħi għalkemm orewni, imma din ħadli l-itratt tiegħi għax tkun trid tagħti l-itratt tiegħek u orini xirrit nagħmel. Issa jiena orejt lil ħabiba tiegħi li għandha bżonn tmur l-Ingilterra. Allura dal-affarijiet minarkom. Eżatt. Kontx nista' nagħmilhom. Pereżempju aħna l-familja tagħna għandna WhatsApp group. Iva. Nibatu ritratti tat-tifla, jiena għandi tifla probabbli tampar in-neputi tiegħek, taf x'inti u n-nanni, Tommi u l-kunjata. Il-kunjata tgħidli llum għadek għażbat li ritratt tagħha. Ġifieri hija attiva ħafna fuq WhatsApp. Jiena nużaw ukoll ħafna l-WhatsApp. Ġifieri selfies, jekk tkun qiegħda f'post interessanti, tgħidlhom ara fejn qiegħda llum hej. Iva. Namilhom imma jiena ma tantx għandi idea twila biex indaħħal il-grupp minna, però t-tfal tiegħi. Dik ħaġa żgħira ninet ta' dik qabad il-mobile, itfgħu x'imkienek kara. Hemm it-timer tal-kamera. Jagħtik in-numru. Dak għadhom ġejjin. Eżatt, dejjem tavvanza. Iva. There's room biex nitgħallem iktar. Ekku. Imma għamilt pass kbir. Għax il-fatt li għamilt il-kuraġġ li l-nifsi, għamilt il-kuraġġ f'ħafna affarijiet, nuża l-mobile tiegħi nagħmel l-online banking. Brava. Orewni, dawn huma kollha affarijiet li tallimt thank you ta' fita. Vera, ħafna. Tallimt.
I come across xi affarijiet oħra ma nsibix issa bi kbira biex inċempel għax jisom saru parti mill-familja. Tkun taf ma qed titkellem kważi meta jwiġbuk u vera. Ħafna. There's always a smile ukoll. Eżatt, iva, importanti. Għax inti mill-vuċi l dak li jkun tkun taf. Tossok sejf. U ġrali problema. Tossok mill-uħ. Millux, kont edha ximkien u kelli l-mobile fidejja. U naħseb il-qaċċa ħaġa. U dal-mobile ġini flok black on white, ġini white on black. U għat di tal-limnija il-kors. Ftakarta, mort fin-notes li ħattijena, tħalt fis-settings, u għattara naqra man kwetajċ, mek għajt kalma, u għamilta, u f'qalbi għattilkom, thank you Fita, I managed to nirranġa. Itukom xinu għati? In-noti ħadnijom aħna, ħafna drabi, kull darba saqsejna biex ikonna xi leaflets fuqhom. Iva, proset. Imma dejjem għalunna ikollhom xi problemi, pero jiena kull darba li mort tal-lesson ftaħt fajl għalija stess. Għax kultant iktar aħjar tagħmel in-noti inti għalik stess u kif tifhimhom. U mhux hekk biss. Forsi tajjeb li jkollna forsi pointers. Okay. Leaflets bil-pointers, bil-subject għax kull darba li jkollok session, it's a different subject. Allura, tajjeb ikollok dawn il-pointers fuq ix. Ta' fuq xiex għamilna, U ma jkollhom il-PowerPoint, sewa. U tista' tieħu anka ritratt kont sa ngħidlek. Anka konna nieħdu ritratt. Iva. Tagħhom. Tal-slide. Tal-slide li jkun hemm. Però ma jistax ikun kulħadd jieħu ritratt. Għax inkella flok. Kontu ħafna nies? We used to be forsi 8 jew 10. Ġili kon ninqas. Ma għatma ktar minn 10. Għandek attenzjoni individuali, ġuri sabiħ, grupp ta' 10. ħafna. Bizzejed biex niddiskutu, naqsmu bl-issues tagħna. Iva. U ma jimpurtax jekk konna nkunu iżjed minn satej, dak li jkun ikollu problema, kienu jibqaw hemm minn lesta u spiċċa kienu jgħidulna għallum daqshekk u minn lest jista' jmur imma min kellu problema kien jista' jibqaw jispjegawlhom. Ekku, bil-paċenzja kollha. Qegħdin nitkellmu fuq servizz offrut b'xejn, ta' importanti li niftakru għadi li Fita huwa dipartiment tal-gvern ġifieri. Dawn il-courses qegħdin ngħidu li huma offruti għal dawk li għandhom 50 sena il-fuq. Iva. Kien hemm persuna kella l-fuq minn 80 sena. Alla jbirek. U tieħu pjaċir tara bl-iPad u hekk. U jiftħu la kajnejk dawn in-nies li għalik inti li forsi naqri żgħar minna dejjem hemm lok għat-tagħlim. M'hemmx età. Isma' din hija stepping stone ukoll. Jekk forsi xi ħadd jiddeċiedi li jagħmel xi kors ta' terza età. Tistgħu tmorru, taraw naqra kif tużaw il-Word, il-computer. Ħafna. Tinstalla l-apps li trid u tagħmel xi kors żgħiru. Jiena qiegħda nistenna il-Daniel u Ruth. Jo il-Glorjan. Jiġu d-dar tiegħi għaliex se javvanzawni f'laptop ġdid. Proset. Allura inkoraġġewni huma stess. Iva. U kif tuża. Iva. Tissemmi laptop ġdid. Qed nagħmel progress. Brava. Because of Fita. Sewwa tagħmel. Tawni l-kuraġġ. Għamluli l-kuraġġ. Anka kważi tbiddel minn laptop għal ieħor. Jien naf pereżempju għandek minn Windows għal Apple, jien għadni kif libt Apple u bħalissa qed insibu vera diffiċli nara s-software kif jaħdem għax tkun drajt tuża l-Windows. Jiena Windows għadni. Eżatt. Imma qed tifhem ġifieri hija sfida l kulħadd. Mhux taqa' qalbek għax tgħid jiena għandi 60, 70 sena. Le, għax jiena wkoll
li sibt tajjeb minn dal-kors ċerti termini teknoloġiki. Terminoloġija tagħha. Allura meta inkun ma tfal tiegħi llum kbar u jaħdmu fiha, imma meta nkunu fil-imkien anka my grandson u jużaw ċerti kliem, jiena nista' nifhimhom. U x'inhija terabyte, u x'inhija data, u x'inhija hard disk u ħaġa. U x'inhuma dal-affarijiet? Għaluli biex nixtri hard disk. Ma kontx naf, u mort, u kont nista nispiega lil tal-ħanut x'għandi bżonn u għal x'għandi bżonna u issa se nużawha. Proset, hej, interessanti. Int qajt ma' persuna aktar kmieni il-ġimgħa l-oħra konversazzjoni u qed nitkellem fuq servizzi ta' fita li qegħdin joffri u din il-persuna għandha il-fuq minn 60 sena. U l-istess mhix qatt ma drat tuża t-teknoloġija bla bla bla. Però xtaqet tagħmel ħafna riċerka dwar id-dimensja u l-Alzheimer's ilha għaliex għandha missiera li tixtieq tieħu ħsiebu. U nkorriġġejta biex tagħmel daw il-courses ta' fita biex tkun tista' tagħmel ir-riċerka. Pereżempju kienet qed tfittex fuq qalt li jisemmu li ChatGPT u jisemmu li ħaġa oħra. Allura għadu nqogħdu attenti li anke ċertu websites li tuża fejn tfittex huma korretti. U suppost ħatibdaw koll il-courses ta' fita. Ġifieri it's never too late. No, it's never too late. Jiena, all right, kont in nursing tiġi across mediċini u llum il-ġurnata affarijiet jinbidlu. Allura ħafna drabi nidħol fil-medical journals issa tal-limt kif nidħollu nagħmilha qabel kien qed ngħidlek ir-raġel tiegħi kien jagħmilha, illum I can do it myself. Tip up to date. Għax Iva, bil-fors, jekk inti trid timxi mal-ħajja, dawn l-affarijiet huma importanti ħafna lija. Anka għal-well-being tagħna, ġifieri holistikament aħna bħala persuni. Taqra pereżempju fuq il-benefiċċji tal-ikel, il-vitamini. ħafna. Interessanti ħafna l-affarijiet li tista' titgħallem minnhom huma vasti. U jiena wkoll nħobb naqra jkun hemm xi ħaġa. Il-comments tan-nies. Għax mill-comments u r-rimarki tan-nies titgħallem ħafna. Anka qabel ma tixtri xi oġġett pereżempju online. Naħseb jalmukom is-security u minn fejn tixtru websites u daw l-affarijiet. Li tajjeb insemmu wara. Iva, ħafna. There's sessjoni sħiħa fuq dan l-affarijiet. Importanti. U jkollok problemi jew tiġi across xi problema u tġiba hemmhekk. They will follow it up with you. Ħalli inti tkun tista' tkun taf ix secure jew le. Tista' anke waqt il-kors pereżempju tħalli xi ħaġa fix-shopping cart ngħidu aħna, mela jiena dħalt nara prodott partikolari ħallejtu fil-kart, jiġifieri qabel ma nħallas, u jekk ħan intaqa' marrut ma' Daniel whatever, ħanurihom isma' għejnuni kif nagħmel il-payment. Ħannara li l-website hija sigura. Iva. Jiena ma tantx inħobb nagħmel payments fuq il-mobile. Rrit ngħid il-verità. Imma on my laptop nagħmel l-online banking. U trufita naf li l-computer tiegħi iċċekkjaw li huwa sekur, li l-antiviruses, kollox. Joruk kif tagħmilhom. Daw l-affarijiet importantissimi li nkunu nafuhom. Jiena nħobb ngħidha di the sky is the limit for fita. Tant qegħdin nevolvu nikbru anke bħala fita, bħala dipartimenti. Pereżempju kellna il-kap eżekuttiv fuq mill-programmi u kellna anke d-direttur, l-assistenti direttur. Tant huma driven daw in-nies li ħin kollu jaraw x'ħajevolvu, x'ħajiftħu. L-ewwel ħaġa, fl-ewwel session, meta spjegawna x'inhi fita, ħadd pjaċir li kellkom għandkom bħal
kmamar u equipment għal persuni peress li jiena l-ħajja tiegħi kienet ma' persuni b'diżabilità, ħassejtni vera kuntenta li dawn in-nies jistgħu jiġu u jaraw xem available għalihom. Ekku. Spunt importanti li xtaqt li nsemmi għax aktar kmieni referejt għal fatt illi jistgħu jużaw pereżempju payments jagħmluhom man-nies ta' fita. Fita, in-nies ta' fita importanti li nkunu naqra ċari fuq għadin. Ħajruhom kif jagħmluha, però mhux ħajamlu x-xogħol in-nies ta' fita. Inti trid tagħmilha. Iva, inti għax jiena anke meta għamilt tal-eta, Daniel u hekk ħarġu biex ituk il-privatezza inti. Iva, il-privatezza. L-etika, hekk titlob. Iva, u jiena ammirajtom ħafna. Jiena dika ammirajta ħafna. No. Jiena ma nistawx, issa aħna se norruk, issa mbagħad għamilha inti. Kemm jurruk? Il-gwida qed jagħtu l-linji gwida bis-sigurtà kollha u bil-privatezza. Ħafna. Jiena mbagħad stajt nejn il-ħabiba tiegħi għamilt l-istess ħaġa bħal ma għamlu li inti, u ma lili, u għamilt l-istess ħaġa maħħa. Ġifiri, tal-lim huwa eccezzjonali għalija, u apprezzat ħafna. Apprezzat, jena. Kull meta nagħmel dal-podcast, dejjem ngħid ħanżomm mal-ħin, ma qatt ma nżomm mal-ħin. Ma njaf kif ġara. Kif kont qed ngħidlek hux ver qabel qedlek għandi l-mistoqsijiet imma ma jfissirx illi ħanimxi magħhom dawk il-mistoqsijiet. Però nixtieq li qabel ma nagħlqu din ir-rokna verament ħelwa u vera ħadd pjaċir nitkellem miegħek. Tant ieħor. U grazzi tal-li qsamt din l-esperjenza tiegħek magħna għaliex bis-saħħa tiegħek ħafna persuni oħra li qegħdin iseguna wkoll. Nispera. Ħadd inkoraġġihom ħafna illi jagħmlu dan il-pass. Nispera għaliex intkom jiena li sibtni ħafna għajnuna, sibt ħafna għajnuna u inħossni serħan il-moħħ li jinqalali x'inqalali. Hemm xi ħadd fejn nista' nċempel u se jiddereġuni. Jekk ma nistax nifhimhom, ser jiġu għandi xirrit iktar minn hekk. Xirrit iktar minn hekk. Nirringrazzjakom qalbi kollha. Mhux ħanieħu il-mertu tax-xogħol kollu li qegħdin jagħmlu fita, però nirrappreżenta il-kollegi tiegħi, il-ħbib tiegħi li jaħdmu hawnhekk fil-fatt. Nixtieq tgħaddi messaġġ żgħir il dawk il-persuni li bħalissa qegħdin jarawna. Biex jagħmlu kuraġġ jagħmlu dan il-kors. X'tgħidilhom? Tibżawx, ħudwa moħħ pożittiv. Ħammur ħanitgħallem xi ħaġa. Jekk m'għandix se nitgħallem, almenu għaddejt nofs ta' nar inqatta nitkellem man-nies u nisma' il-problemi ta' ħadd ieħor. Jiena minn hawnhekk sejra meta noħroġ se nċempel il-persuna li naf li ma tantx hija ntiża fuq dan l-affarijiet u se nċempillhom biex ngħidilhom attendu araw kif tmorru. Għaliex tant jiena kuntenta bis-servizz tagħkom li nixtieq li ħadd ieħor nagħti ngħid lil dak li jkun hemm di l-opportunità. Mur għalija ħuda ara kif tmur. U nispera li tkun ta' għajnuna għalik, bħalma kienet ta' għajnuna u għada għajnuna għalija. Kemmi testimonjanza ħelwa, proset, Ninet. Thank you. Grazzi tal-li ġejt maħna l-lum. Thank you, intkom. U samt naqra l-esperienza tijak, l-istorja tijak, rajna naqra kif ħassejtek fija dil-bicċa ta' xol. Thank you very much. Nawguraw illi jkunem ħaddieħor illi juża dan is-servizz ukoll. Nispera. Thank you ever so much. Thank you. Grazzi, aħna wasalna fit-tmim puntata oħra ta' ħadd ħliefek illa li xek semmejni il-podcast ħadd ħliefek. U naħseb li jissimbolizza ħafna dak li l-Fondazzjoni Fita bħalissa qiegħda tagħmel ukoll mal-komunità tagħna, komunità Maltija u naturalment dik in-niċċa ta' persuni illi qiegħda bir-ruħ u bil-qalb Fita tant taħdem u tirsisti għalihom. Grazzi tal-li segwejtuna għal darb'oħra. Tinsewx issegwu il-pjattaforma, il-paġni soċjali ta' Fita ħalli tieħdu naturalment ftit updates jew forsi segwu programmi li diġà ntwerew qabel, araw x'jolqot lilkom u tistgħu pereżempju
taqbdu il-link tal-puntata tal-lum u jekk tixtiequ tajru lil ħadd ieħor biex jagħmel użu ta' dan is-servizz kemm tibatulhom il-link ta' din il-podcast ukoll. Insellmilkom. Fita, servizzi għal ħadd ħliefek.